Fil-Palazz tal-President f'Sant'Anton ġiet miftuħa wirja tal-arti li lan tagħha huwa li turi kemm xogħlijiet artistiċi jistgħu jservu biex juru sbuħija fejn wieħed ma jkunx qed jistenna u kemm l-artisti kapaċi jesprimu ruhom permezz tal-arti biex minn xi ħaġa kera joħorġu aspetti sbieħ. It-tema ta' din il-wirja But I See Beauty ġelet lill-artisti ikunu aktar kreattivi sabiex joħolqu biċċiet tal-arti minn elementi li mhux dejjem huma kkonsidrati bħala sbieħ u saħansitra jweġġu l-għajn. Ix-xogħlijiet artistiċi għal-wirji varjaw minn skulturi, fotografija, pitturi, prints u biċċiet oħrajn. Il-wirja se tibqa' miftuħa sa 23 ta' Ottubru u wieħed jista' saħansitra jixtri dawn ix-xogħlijiet artistiċi bilan li nġabru aktar fondi b'risq il-Fondazzjoni Malta Community Chest Fund. One News tkellem mal-eċċellenza tiegħu il-President ta' Malta dwar l-iskop ta' din il-wirja. Fija żewġ xanijiet, l-ewwel nett aħna nixtiequ li bekk nippromovu ħafna talent li ħafna drabi ma jkunx magħruf, allura anki tgħinhom aw ħafna li magħrufin diġà, imma oħrajn li jistgħu anki jgħinu l-infushom billi jkunu f'parti minn dawn l-exhibitions. Però min-naħa l-oħra wkoll kif għad diġà hija li jinġabru l-flus ħalli nkomplu ikollna moħħna mistrieħ li kull meta jkollna min jiġi biex jitlob ħalli jiġi mejjun dwar mart jew inkella problemi soċjali, il-Malta Community Chest Fund issib xi tqassam miegħu. Għalhekk inħeġġeġ il min huwa interessat li jiġi hawnhekk jara l-esebiti li hawn u jekk jiddeċiedi għaliex le jixtri minnhom.